Żewġ persuni oħra tresqu l-qorti brabta mal-qabda kbira ta' sigaretti tal-kontrabandu li seħħet fi tmiem il-ġimgħa fil-Port Ħieles. L-akkużati huma Malcolm Zammit Burdnar Ormi ta' 35 sena u Christopher Calleja Belti ta' 51 sena li jaħdem bħala uffiċjal tas-sigurtà fil-Port Ħieles. Huma qed ikunu akkużati b'kompliċità ma' Roderick Borch u Sebastian Zammit li dwar dan il-każ diġà tresqu l-qorti nhar il-Ħadd li għadda. Dawn kienu akkużati li daħlu 10 miljuni u 500,000 sigaret tal-kontrabandu li d-dazju biss fuqhom jaqbes il-valur ta' 2 miljuni u 200,000 euro. Malcolm Zammit li qed jiddefendih l-avukat Joe Giglio u Christopher Calleja li għalih qed jidhru l-avukati Veronique Dalli u Edward Gatt qed jiffaċċjaw ukoll numru ta' akkużi oħra fosthom ħasil ta' flus. Jirriżulta l-Pulizija għadet tinvestiga l-każ u mhux esklus li fil-jiem li ġejjin jitresqu persuni oħra. Dan wassal biex lanqas biss saret it-talba l-ħelsi mill-arrest lill maġistrat Neville Camilleri li qudiemu tresqu l-akkużati. Kienet stqarrija tal-Gvern li kmien il-ħadd filgħodu għamlet pubbliku dan il-każ. Fija kien spjegat li l-awtoritajiet irċevew rapport dwar container li daħal Malta bil-baħar fl-24 ta' Lulju. Il-container inħareġ mill-Port Ħieles u l-kontenut tiegħu inħatt fuq trak biex wara siegħa u nofs il-container reġa' daħal f'postu bis-siġilli kollha.